Gvern ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista iwessa it-tax bands kollha billi nollu il-limitu ta' meta wieħed jibda jħallas it-taxxa bi 15% u allura dak iħalli ħafna iżjed flus fil-bwiet tan-nies, mela l-limitu ta' meta tilħaq it-tax band tal-15% nolluh u nollu wkoll il-limitu ta' meta tibda tħallas bi 25%. It-tieni, se naqsu ir-rata massima tat-taxxa tat-dħul minn 35% għal 25%. Ħlief għal min jaqla aktar minn 60,000 euro. Irrid ngħid kemmtej ukoll parti mill-pakkett dwar l-overtime. Qed nikkommettu ruħna bħala Partit Nazzjonalista jekk il-poplu jafda lil pajjiżna fidejna kif jiena fiduċjuż li jagħmel, li l-overtime jibqa' jitħallas kif jitħallas illum. Kull omm tkun intitolata għal sena sħiħa mingħajr taxxa ta' dħul għal kull wild li jkollha. Iġifieri, m'għandix bżonn tirriżenja mix-xogħol u m'għandix bżonn tkun telqet mix-xogħol għal perjodu ta' 5 snin. Vera li għalibna ħafna sfidi u biex wasanna saw it-triq ma kienx faċli. Biex akkwistajna dar riżultati pożittivi għal pajjiżna rikonoxxuti mill-Unjoni Ewropea, pajjiżna affaċċa l-ogħla prezz taż-żejt li qatt kellu jiffaċċja fir-rekord tiegħu. U ma noqogħdux ninsew ir-realtajiet, aħna rnexxinna nniżlu d-deficit bi prezz taż-żejt li jmiss il-$100 l-barmil, meta bil-politika laburista 10 snin ilu, bil-prezz taż-żejt fl-inqas livell li kellna f'dal 10 snin, sploda d-deficit għall-ogħla livell li qatt kellna. Weġiba għal dawn l-isfidi ma tistax tkun li jkollna gvern li jieqpa' jħaddan politika li ġġib l-inċertezza. Ma tistax tkun gvern li tesperimenta. Ma tistax tkun gvern li tgħeddet l-istabilità ekonomika u finanzjarja ta' pajjiżna għaliex twiet dak li m'għandekx twiet, li mhux sostenibbli għal pajjiżna. Ma tistax tkun gvern li jerġa' jiftaħ pakkett ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea. Fi kliem ieħor, it-tweġiba għall-isfidi li għandu qudiemu pajjiżna ma tistax tkun il-Partit Laburista.